Nibdew sensiela l-ġdida Assalt fil-Foresta matul din is-sensiela li hija bbażata fuq il-modalità karriera ta' FIFA 20 sejrin naraw minn ġimgħa l-oħra jekk ħanissir nexxielna naqbdu lil Nottingham Forest u nerġgħu nqajmuhom ma' żminijiet ta' Brian Clough, iż-żminijiet ta' glorja li dan it-tim kellu bejn l-aħħar ta' snin 70 u l-bidu ta' snin 80. Matul tal-ewwel episodju sejrin nibdew nissettjaw l-affarijiet, narmaw it-tim, narmaw l-aspett tal-manager tagħna biex imbagħad mit-tieni episodju tas-sensiela il-qudiem naraw ftit kif ser jibdew jiżvolġu l-affarijiet, is-suq ta' trasferimenti, l-lobby ta' ħbiberija sakemm nibdew il-kampjonat aħna nkunu qed nilagħbu fiċ-Championship u l-ewwel staġun ta' dan l-assalt fil-Foresta. Ser nixxielna nwasslu lil Nottingham Forest lura għaż-żminijiet tal-glorja, dan se nkunu nafuh biss jekk intom tinaqdu magħna minn ġimgħa l-oħra fuq dan l-istazzjon ta' YouTube u segwu l-andament ta' dan l-assalt fil-Foresta. Mela, nibdew billi nagħtu l-isem li huwa isem pseudonimu Antonello da Senglia li nuża jiena, forsi se tgħiduli il għaliex Antonello da Senglia, ir-raġuni hija li bħala tifel mill-Isla darba kienu semmewili Antonello da Senglia oġbitni u allura minn dikinhar law ser nibda nuża dal-pseudonimu f'kull logħba li nilab sew hekk hija Football Manager fil-privat kif ukoll il-karriri li kont nibda u ma nkomplix fuq FIFA dina ovvjament se tkun xi ħaġa li ser nippruvaw inkomplu għal din is-sensiela ġdida li qegħdin nagħmlu għal Antonello Sports Blog. Assalt mill-Foresta fejn ser nkunu qegħdin nippruvaw intellaw in-Nottingham Forest fl-Ewropa u fl-Ingilterra wkoll fost l-aqwa bħalma kienu fi żmien Brian Clough. Mela, in-nazzjonalità hija Malta bla dubju u issa nibdew billi nirranġaw il-karattru nagħtu l-aspett il-karattru tagħna ovvjament irrid insib karattru illi jekk ma jiġbaħniex ikun karattru simboliku ħafna għalija. Ovvjament wieħed jittama li dan il-karattru nkunu nistgħu eventwalment nibdluh ħalli jirrifletti any changes illi they could or could not be done in the meantime. Nipprovaw nsibu wkoll l-imnieħer id-dettall li hawn fuq din il-logħba ta' FIFA huwa dettall tajjeb ħafna li wkoll ikompli jagħmel din il-logħba iżjed realistika milli diġà hi. Nsibu wkoll karatteristika forsi kemm xejn differenti għal dan il-karattru pseudonimu Antonello da Senglia. Naraw ftit kif ser jiġi wieħed jittama li eventwalment il-karattru jkun jista' jinbidel. Iżda irridu nsibu Antonello illi żgur mhux forsi jkun realistiku biżżejjed u jkun simili ħafna għall-Antonello il-propju. Sa flattant inkomplu ngħidulkom il-ħsieb ta' din is-sensiela wieħed jittama li l-sensiela wieħed ikun jista'
ikompli isegwi matul dawn il-perjodu. Ir-raġuni qed indumja xi nisaftet indeċiż x'aspett sentih u ddeċidejt li sentih dal-aspett fejn il-ħer huwa tajjeb, il-kulur huwa tajjeb, issa mmorru biex naraw x'ħallibsu il dan il-karattru. Issa mmur għal miżblu forsi il-fatt li ma tantx hawn kuluri għax kienet tkun iżjed suġġestiva kieku mmur għal xi miskannella stile Brian Clough. Għal min jiftakar Brian Clough kien jilbes il-kulur kannella fil-ilbis, anzi il-kulur aħdar fil-ilbis tiegħu, l-ilbis tradizzjonali aħdar ta' Brian Clough. Nistgħu wkoll inkomplu naraw ftit x'ħallibsu lil dan il-karattru, naħseb li huwa karattru simili ħafna l-istil li nilbes jiena, ovvjament mingħajr ingravajjet. Kalzetti suwed u la se nkunu fil-ground tal-futbol nistgħu nagħmlu dan il-Black Runners u nistgħu ngħidu li dan ser ikun il-karattru Antonello da Senglia f'din il-logħba Assalt fil-Foresta. U issa nażlu it-tim tagħna, t-tim tagħna li kif diġà għedna ser ikun propju Nottingham Forest li attwalment jinsabu fiċ-Championship u l-aspettattivi li ħanitlu ftit fid-dettall fuqhom minn ftit ieħor huma dawn. Suċċess domestiku medju, continental success ovvjament very low għax issa Nottingham Forest huma f'ebda kompetizzjoni Ewropea, brand exposure medium, l-aspett finanzjarju huwa baxx fil-waqt li l-iżvilupp taż-żgħażagħ huwa medju. Ma tkunx idea ħażina kieku kelli jirnexxieli wkoll intella xi żewġ plejers mis-settur taż-żgħażagħ fl-ewwel tim. U issa mmur d-diffikultajiet għalissa anke minħabba l-fatt li jiena ma tantx jiena jkolli ċans nilgħab ħafna FIFA, se mmur għal-livell ta' semi-pro wieħed jittamel li dan ikun jista' jinbidel as we go along. Xi żewġ telfit lawnu lem ma jonqsux. 4 minuti ta' half-time, se nuża il-munita euro, il-ground huwa Forest Park, l-International Job Offer sal-issa sanħalli ma jfissirx li ħanaċċetta il-kompetizzjoni ta' Ewropej u il-transfer window daw se jkunu enable u nistgħu ngħidu hekk li tibda l-avventura tagħna bħala manager ta' Nottingham Forest malli titla il-sistema tal-PlayStation til-load jalna. Qabel ma nidħlu fil-main hub ġewna xi stediniet biex naraw f'liema turnament tas-sajf sejrin nieħdu sem. Għaldaqstant nagħmlu avvanz, ovvjament dawn se jdaħlu ftit flus fil-kaxxa tagħna, għaldaqstant irridu naraw naqra l-għażliet li hemm. Għandna 3 għażliet fil-turnament li se jsir fi Franza. Nistgħu niltaqgħu ma' Lejżet Alkmaar ma' huma l-Utrecht fost l-oħrajn. Fit-turnament li jsir fi Spanja għandna s-Sampdoria, għandna l-Huesca, għandna l-Anderlecht jekk qed nara tajjeb. U għandna l-Lamien fil-waqt illi fit-turnament li se jsir il-Belġu t-timijiet li għandna involuti huma l-Genk fost oħrajn, in-Nant, il-Met, il-Verona, il-Norwich. Jekk minn se jżbalet l-standard li jiena minn daw it-tournaments, l-iktar turnament li laqatni anke mill-fatt li huwa l-ammont tal-flus għandu t-tlieta għandhom l-istess diffikultà, tista' tgħid għaldaqstant se nażel imur il-Belġu għal tazza internazzjonali Ewropea. U hawnhekk nidħlu fil-main hub tagħna fejn se jkollna kalendarju, se jkollna notifiki, l-aħħar aħbarijiet, taħriġ u il-klassifika tat turnament li se nkunu qegħdin nieħdu sehem fih. F'dan il-każ ser tkun il-turnament il-turnament tas-sajf li fih għandna grupp kompost minn Nottingham Forest, Verona, Norwich u Standard Liège. Fl-isfond qegħdin naraw ukoll il-polot ta' Champions League li jinkludu l-Inter mal-Barcellona u n-Napoli mal-Liverpool konna qegħdin naraw. U hawnhekk għandna l-ewwel konferenz, l-ewwel ritratti tiegħi bħala l-manager ta' Nottingham Forest. Insomma, ejja naraw naqra xejn fl-uffiċċju qabel ma nibdew naraw it-timijiet.
notifiki fejn hawnhekk ser ikollna l-inbox tal-messaġġi l kollha ħanirċievu. Hawnhekk għandna xi messaġġ mingħand iċ-Chief Scout tagħna li qed jgħidilna wkoll x'hemm mistenni minni u fejn nistgħu nibgħatu l-scouts. Dik se naraw iżjed tard. L-ewwel rapport tal-Assistant Manager, anzi tal-Chief Scout tagħna mingħand l-Assistant Manager. Din naħseb illi hija xi ħaġa illi rridu naraw. Dan għaliex għandna l-aspettattivi appuntu tal-klab tagħna u nistgħu nitlu fihom fi żjed dettall. Żvilupp taż-żgħażagħ, il-bord qed jistenna li fi żmien sentej nkunu tellajna plejer mill-akkademja li jkun qed jilgħab mill-inqas 50% tal-lob tat-tieni staġun. L-exposure tal-brand fi żmien 3 snin irridu nkabbru s-season ticket holders għal 10% tal-kapaċità tal-ground, dik naħseb nista' nagħmilha kif qed ngħidu Continental Success għalissa xejn, però fejn jidħol il-kampjonat domestiku, it-talba tal-bord hija li nitilgħu mill-ewwel fil-Premier League u nilħqu l-aħħar 32 tal-FA Cup. Ejja ngħidu naqbel mal-fatt li hija diffikultà medja fejn jidħlu finanzi, il-bord qed jitlob li naqsu il-pagi b'50,000 fil-ġimgħa. Li dik qed nara ftit diffiċli għas sempliċi raġuni illi jekk trid titla' mill-ewwel trid tonfoq. Il-messaġġ rigward is-suq ta' trasferimenti u t-turnament tagħna fejn se niltaqgħu mal-Verona, man-Norwich u mal-Standard Liège. Prattikament għandna skontro fratriċita kif jgħidu t-Taljani bejn il-Nottingham Forest u Norwich, tim Taljan il-Verona u l-Standard Liège. Għandna wkoll hawnhekk fejn jekk hemm xi plejer li jrid ikellimna aħna nkunu nistgħu naraw naqa' x'għandu bżonn. Il-kalendarju bid-dettalji, iżda naħseb li f'dan l-istadju tajjeb illi nibdew niltaqgħu ftit mat-tim tagħna u għalissa se nkun qiegħed nar mat-tim iżjed tard ukoll ngħidilkom x'kienu d-deċiżjonijiet li ħadd. Mela, ħanibdew niltaqgħu ftit mal-players li għandna, nibdew bil-goaler, għandna goaler li qed 75, Bryce Samba mill-Kongo, Muric mill-Kosovo u Jordan Smith mill-Ingilterra. 3 goalers ma naħsibx li għandna bżonn, għandna mbagħad ukoll il-Luke Steele qiegħed b'self mal-Millwall, fil-fema tiegħi ma naħsibx se jkun għandna bżonnu. Jiena nkun onesti nħobb nimxi bis-sistema ta' 3 goalers, ġiex goalers u wieħed minn taż-żgħar. Mela il-Samba ovvjament se nżommu li għandu kapaċità ta' 75 u fil-fatt se jkun hu il-goaler titolari tiegħi. It-tieni goaler ninsab indeċiż bejn iż-żagħżugħ Kosovar Muric li qed jgħidu showing great potential u Jordan Smith li huwa goaler Ingliż. Forsi nara ftit l-attributi ta' dawn it-tnejn. Muric jidher li għandu skill moves ta' 1 u weak foot ta' 2. Jidher li wkoll bħala
kapaċitajiet ta' Gowler għandu handling ta' 65 u reflexes ta' 71 li jennemmen ħafna fihom, fil-waqt illi min-naħa l-oħra fejn jidħol Smith jidher li huwa ftit batut għal daqstant nażel lil Muric bħala t-tieni Gowler u lil Jordan Smith nara nistax inġib lira minnu u umbijaw. Ovvjament ser nibdel ukoll in-numru tal-flokkijiet, ħaġa li inħobb nagħmel jiena. Samba ikun il-Gowler titolari u Żagħżugħ Muric illi ser intih il-flok numru 12 illi huwa wkoll il-flok tal-Gowler tat-tieni Gowler. Għalissa sakemm issa immorru ftit biex naraw x'għandna bħala difensuri lemini u difensur li qed naraħ li qed jolqotna ħafna huwa Carl Jenkinson li huwa difensur li jidher li għandu niftakar li kellu xi esperjenzi tajbin ħafna huwa plejer importanti għall-iskwadra, naraw naqra l-attributi tiegħu. Iżda huwa kapaċità ta' 70 iżda min-naħa l-oħra qiegħed ninnota li hemm Matty Cash li għandu kapaċità ta' 73, anke fil-fatt it-tackles huma tajbin ħafna ta' dan Matty Cash, anke ta' Jenkinson huma tajbin. Naħseb illi l-għażla tiegħi għall-faxxa leminija ser tkun bejn Matty Cash illi wkoll qed ninnota li għandu versatilità tajba ħafna jistejlablek fit-tlet ruoli, dal-plejer ukoll għandu 21 nista' nitfgħu bħala id-żanetti tas-sitwazzjoni. L-għażla tiegħi ser tmur fuq Matty Cash illi ħajkun it-titolari u Carl Jenkinson illi ser ikun il-plejer illi ser ikun ir-riserva tiegħu għal Darigva. L-avventura tieqaf hawnhekk, nibdlu wkoll in-numru tal-flokkijiet. Matty Cash ħajlab bin-numru 2 u Carl Jenkinson ser jingħata n-numru 13. Issa naraw ftit x'għandna fuq il-faxxa xellugija. Yuri Ribeiro, difensur mill-Portugal, u Gaetan Bong, difensur mill-Kamerun. U l-daw it-tnejn ser nikkonfermhom b'Bong illi mistenni ikun it-titolar u Ribeiro illi ser ikun ukoll il-plejer illi ser ikun ir-riserva tiegħu. Bong illi ser jingħata n-numru 3 u Ribeiro illi ser jingħata il-flok numru 24. Kif taraw jiena nħobb nibdel il-flokkijiet apre x'indere. Imma issa ħanaw naqra x'għandna fuq id-difensur ċentrali u ċertament plejer illi m'għandu bżonn tebda introduzzjoni mad dilettanti tal-futbol Ingliż u plejer illi mhux biss ser jkun titolar fiss iżda ser jkun ukoll il-kapten tat-tim huwa Michael Dawson, ex plejer ta' esperjenza fil-Premier League, jidher li anke ma' West Bromwich Albion kien ukoll. Dawson l-unika problema li għandu jatal kuntratt li għandu sena kuntratt iżda dik nistgħu nittakiljaw iżjed tard naturalment Dawson. Il-Dawson ħantih il-flok bin-numru 6. Michael Dawson se jkun it-titolar fiss tat-tim u miegħu għandna għażla ta' 4 players, hemm il-Portugiż Figueiredo, Joe Worrell u it-Tunezin Ben Lawan. Ben Lawan naħseb se nżommu bħala riserva u ħantih il-flok numru 15. Ben Lawan li jista' ikun ukoll il-viċi Michael Dawson fil-waqt illi atlet siġġiet l-oħra għandna lill-Ġermaniż Hefele, tajb li niċċekkjaw ftit ukoll it-technical skills tiegħek tagħhom da tlieta. Figueiredo għandu 67, mela Worrell
żgur illi ser ikun it-titular flimkien ma' Dozin. Għaldaqstant Warrell ser ikun qiegħed jilgħab bin-numru 5 filwaqt illi ir-riserva l-oħra bejn il-Portugiż Figueiredo u l-Ġermaniż Hefele semmur għal Figueiredo illi li sentih il-flok numru 25 u ser ikun u ir-riserva tiegħi f'din l-iskwadra. Għaldaqstant minn Hefele naraw nistgħu x'indabbru xi lira żejda u nistgħu ngħidu lesti għandna wkoll plejer ieħor li qed fuq self, Lorenz Gabriel fid-difiża u tista' tgħid il dan il-kapitlu huwa mitmum. Għandna mbagħad ukoll il-Jayden Richardson illi dan għadu żgħir jista' jibqa' misluf. Mela, immorru issa tajb infakkarkom illi jiena s-sistema tiegħi hija ta' 4-1-2-1-2 illi hija l-formazzjoni ta' l-4-4-2 Diamant. Ejja naraw ftit issa il-min ser nażlu għal quddiem id-difiża l-għażla qiegħda bejn Ben Watson li terġa' tgħid huwa u l-propja l-kaptan tat-tim qed naraw bil-faxxa żdajjena il-faxxa ħantija lil Dozin u naħseb illi Ben Watson rebaħ diġà tender il-kapaċitajiet illi qiegħed nara. Għandna bat il-Samba Sow illi jidher li għandu wkoll attributi aħjar. Iż-żagħżugħ Semedo u il-Ryan Yates. U il-ħsieb tiegħi huwa illi Ben Watson ikun it-titolari u nista' nkoll inżommu in-numru 8 fil-waqt illi bħala riserva ħanamel naqra għażla differenti il-sow sembijaw xejn kif għaddu 30 sena forsi nista' naqla xi ħaġa fuqu inżomm il-Semedo bħala Semedo qiegħed b'kuntratt ta' self ma xorta waħda naħseb illi il-Semedo nista' nżommu bħala riserva wkoll fatt jistila fi tliet ruoli tgħallem. Semedo ser jingħata n-numru 14 fil-waqt illi Ryan Yates biħsibni nibatu b'self. Biss ukoll għandna dawn il-players illi qegħdin ma' midfielders ċentrali illi jistgħu wkoll idawru l-affari u fil-fatt sejrin idawru l-affari għal Edzer li jistejla fuq ix-xalluk ser naraw iżjed tard. Jake Taylor qiegħed b'self nista' nħalli hemmhekk fil-waqt illi b'John Bostock naħseb illi nista' nittermina l-kuntratt ta' Semedo ħandawwar il-pjanijiet. Il-problema li ser ikolli nħallas jew nkella nħalli Semedo riserva tar-riservi biex nuża r-rol ta' Marcello Lippi. Nagħti il-flok numru 4 lil Bostock. Illi wkoll huwa plejer li qiegħed b'self. Ma nħoss li għandi bżonn ikolli dal-plejers kollha b'self jiena voldir bejn Bostock u Semedo. Ħanżomm il-Bostock, il-Semedo nista' nżommu bħala riserva u mbagħad bħala numru nista' nżommu numru 14 u naraw minn hemmhekk x'ser jiġri. Fuq il-lemin ix-xalluk anzi għandi l-Semi Ameobi. U hawnhekk ħanibdew il-midfielders bil-fażi offensiva. Semi Ameobi illi ser nżommu bħala midfielder xallugi. Nista' anki ntih il-flok numru 21 u
il-Semedo, anzi l-Emjobi ser nżommu żgur bħala midfielder ta' riserva fuq ix-xelluk. Jilab kol diversi rolijiet. Iżda qabel ma naraw naqra x'għandna wkoll fil-faxex. Fuq il-lemin, Alex Mictin huwa plejer illi żgur se jservini għal riservi żgħażagħ. Joe Lolly li jidher plejer aġila ħafna u li ser nżommu bħala titolari u fil-fatt dan ukoll se jkollu l-flok numru 7, ejja Lolly! Fil-waqt li min-naħa l-oħra għadhom qiegħed b'self ma' tim jidir li huwa l-Cardiff nista' nħallih b'self fil-waqt illi Diakabi jista' jaqdini tajjeb bħala naħseb li għadu żgħir iva u naħseb li jista' jaqdini tajjeb ħafna bħala riserva ovvjament irridu naraw fejn se nsaħħu il-plejers ta' wara l-ponot. Mela, Joao Carvalho 22 sena Portugiż, jidher li għandu diġà kapaċitajiet tajbin illi jistgħu wkoll playmaker illi qegħdin joġbuni ħafna fih u Thiago Silva naħseb li ż-żewġ Portugiżi diġà għandhom head start tajba biex ikunu it-titolari. Joao Carvalho jkun il-plejer illi diġà għandu n-numru 10 u li sejrin nżommu bħala titolari fil-waqt illi min-naħa l-oħra Thiago Silva ser ntuħ il-flok numru 20 u ser nżommu bħala riserva ta' Joe Carvalho. Ferwa tal-plejers l-oħra, Brennan Johnson jista' jkun li utli għat-tim taż-żgħażagħ fil-waqt illi għal Zek Klaf jidher illi t-triq spiċċat hawnhekk għalkemm jista' jilagħbu wkoll bħala attakkant. Iżda ma naħsibx illi se jkun il-każ. It-triq għal Zek Klaf mat-tim il-ġdid tiegħi tintem hawnhekk. Fl-aħħar mhux l-inqas l-attakkanti. Nuno da Costa mill-Kap Verde għandu kapaċità ta' 74. Da Costa naħseb se nżommu nista' nħallih il-numru m'iniex ċertek nibdex titolari jew le, ma probabbli ħanixxi. Lewis Grabin 31 sena Ingliż. Dan żgur qiegħed nimmaġinah iktar qed nara il-Grabin titolari bħala t-tieni attakkant milli lil Da Costa bħala titolari. Da Costa ser jingħata l-flok numru 19 biex il-numru 9 nħalliha l-attakkant stilla tiegħi u ser nżommu bħala ir-riserva tat-tim tagħna fil-waqt illi għal Lewis Grabin li ser jingħata l-flok numru 11. Grabin qed naraw bħala ir-riserva għaż-żagħżugħ Tyler Walker għandu 22 sena u għandu 22 sena naraw naqa' fejn ser impoġġuh. Bħala kapaċitajiet għad niftit ċattiku fuqu nkun nistqar. Imma ħanipprova nuħu ċans u nara kemm se jirnexxieli inkabru matul dan il-perjodu. Mela Tyler Walker ser ikun il-plejer tar-riserva u se jingħata l-flok numru 27. Mela jidher illi il-plejers kollha dornihom
min huwa titolari u min huma le, jonqosna biss nixxu żewġ players, wieħed fuq midfielder fuq ix-xelluk u attakkant. Il-kalċomerkato ser joffri diversi opportunitajiet kif sejrin naraw, iżda dan mhux se jsir illum, ser jsir il-ġimgħa d-dieħla għal daqstant. L-ewwel programm issetjajna ftit l-affarijiet, issa se noħorġu għal kalċo merkato, nispera li l-ewwel programm tas-sensiela Assalt mill-Foresta oġobkom. L-appuntament tiegħi magħkom huwa l-ġimgħa d-dieħla. Komplu segwu dejjem il-kontenut interessanti li qed ikollna fuq Antonello Sports Blog sew fejn tidħol kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, kontenut kreattiv fuq il-paġna tagħna ta' YouTube u kif ukoll il-live gaming li se jkollna fuq Twitch. Sakemm nerġgħu niltaqgħu ħudu ħsieb, niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għat-tieni puntata mis-sensiela Assalt mill-Foresta.